Raġel ta' 44 sena mill-Imsida indarab gravi wara li kienu sparati xi tiri fid-direzzjoni tiegħu. Il-każ seħħ fis-sigħat bikrin tas-Sibt filgħodu fi triq Testa Ferrata ta' Xbiex. Kien għall-ħabta ta' 2:10 ta' filgħodu li allegatament seħħet sparatura wara li qam argument bejn xi persuni. Il-vittma kien assistit fuq il-post minn tim mediku u ttieħed l-isptar Mater Dei fejn aktar tard ġiet ċertifikat qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Donatella Frendo Di Mek li ordnat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti biex jgħinuha. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin filwaqt li qed jinżamm persuna biex jgħin fl-investigazzjonijiet. Żewġ Niġerjani li jgħixu Marsa Skala sofrew xi ġrieħi wara li kienu involuti f'argument f'appartament. Għal-ħabta ta' 8:30 tal-ġimgħa filgħaxija l-Pulizija sejħet fi triq Dolmen Marsa Skala fejn allegatament inqala argument bejn iż-żewġ irġiel. Kawsa ta' dan ir-raġel ta' 24 sena indarab gravi filwaqt ir-raġel ieħor sofra ġrieħi ħfief. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.